رتم الحياة الفتين الصوم عند منها في التمت يوم فلمكن انت تري عالميت now glorious Alim Almi Bib Miftuh Al-Minsi Ijbar Mana Lim Warbi مغفرات للمذنبين وذهبنا مع الهمين قلبك فتحت المين الريد يلعب عبدك في التهبيط كم تكفل نسلت فات انت لسنا من الربيع لأربط نفر كل ذنوب لأنك لهن الموت من جديد فهمكن مولاي ماشي لنا الكل دعوالون يا أول فاق بسلطناتك تكبر فراق عطن انت الشر دار سر وقلات الميتين لذيذ على فلام تدين وعلى يا أهلي سنين مولاي فتشيني Gloria lil'Missieru lil-Liben u lill-Spiritu Santu. Flimkien? Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Kantaw flimkien l-innu tal-Asar. Inti l-prinċep kbir ta' dejjem, is-sultan tal-ġnus u l-popli, inti waħdek u l-imħallek tal
femit ulrupo Kristu. Mishutin utimek lanjli yaduraw fil-tajat tagħhom għamawkol bajrat ta' gloria nistarru is-sultano. Sultan taslim ġibtaħek il-femit li għadhom ibsa iġma Kristu merħla bada din bije min Għaxalek fuq l-odam għassa ftaħdiraj u xerri d-demer u maftaċ lil-ġembek lanza li fdixtu rinnar ta' qalbek. U għalek li fuq l-altari f'ġebtaħom umbit tinħew biex mill-għal mil-fuq għas-sawa fuq kulħadd is-salvazzjoni. Gloria lilek Kristu sina li bimħabtek għadan kollox mal-missir u mal-ispirtu ġintradlek issa noqotu bil-qiegħda. Minn paġna 13 għall-ewwel salm ħankunu qegħdin nirrepetu l-antifona u joqgħod għal dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltna tiegħu Alleluja. U joqgħod għal dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltna tiegħu Alleluja flimkien. U joqgħod għal dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltna tiegħu Alleluja.
flimkien. U jgħod għal-dejn fuq it-tron ta' David fis-saltna tiegħu alleluja. Flimkien. U jgħod għal-dejjem fuq it-tron ta' David bis-saltna tiegħu alleluja. Flimkien. U jgħod għal-dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltna tiegħu alleluja. Għall-aħħar darba flimkien. U jgħod għal-dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltna tiegħu alleluja. Nqumu bil-wieqfa. Nitolbu. U riħnina magħna mulej billi teħlisna minn kull ma jfixkilna fit-triq tagħna lejn il-ksib tas-salvazzjoni. Dawwalna bl-Ispirtu tiegħek biex narfu u nħarsu lil nfusna mit-tnassis tal-ħażin u nirbħu sehem fil-mejda tiegħek ta' dejjem bi Kristu Sidna. Noqogħdu bil-qiegħda. Għas-Salm 144 se nkunu qegħdin nirrispondu lill-kor kif indikat f'paġna 15. Saltnatek salta żminijiet kollha mill-nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Flimkien. Kull jum irrid imbirkek u
ونفخر اسمك الديم تدين. Nisel bahemir Ussetati au ishandru. Il-qawwa tal-mejjel tiegħek tal-biża' jxandru u jien fuq l-mejjel kbar tiegħek nitħaddem. Twajjeb u ħanin il-mulej idum biex jadabu kollu tiba. Kull ma għamilti rodlok ħajr mulej Iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Biex jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħ il-ġmien tas-saltna tiegħek. Gloria lill-Missieru lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Saltna teki saltna zminijiet kollha min nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Inqumu bil-wieqa. Nitolbu. Għamil mulej li l-aħbar it-tajba tixteret satru fl-art kollha, ħalli kull bniedem iġarrab il-ferħ li tagħti lil min jismagħha u jduq fiha il-ħniena bla tarf tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Min paġna 18 se nkunu qegħdin inkantaw l-Alleluja u nirrispondu lil-kor. Fuq il-libsa u fuq ġembu għandu miktub Sultan tas-slaten u sid tas-sidin Lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, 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 flimkien. Alleluja, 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 alleluja.
Flimkien. Alleluja, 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 alleluja. Alleluia, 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 alleluia. Flimkien. Alleluia, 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 alleluia. Flimkien. Alleluia, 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 alleluia. Flimkien. Alleluia, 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 alleluia. Fuq il-libsa u fuq ġembu għandu miktub Sultan tas-slaten u sid tas-sidin lilu l-glorja u s-seta għal-dejjem ta' dejjem. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. Għatina mulej nfirħu unroddu lek ħajr tal-li seħibtna fis-saltna ta' ibnek il-maħbub li bil-mewt u l-qawmin tiegħu fdina bi Kristu sidna. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Qari mill-litra lill-Lut. Mela, meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewiet, Ġesu bin Alla. Ħanżommu sħiħa il-fidi tagħna u nistqarruha għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna. Imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja
biex naqilu ħnina u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. It-tron tiegħek o Alla, għal dejjem ta' dejjem. Flimkien? It-tron tiegħek o Alla, għal dejjem ta' dejjem. Ix-xetru ta' sewwa u x-xetru ta' saltnatek, għal dejjem ta' dejjem. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Flimkien, it-tron tiegħek o Alla, għal dejjem ta' dejjem. Inqumu bil-wieqfa. Ħankantaw flimkien lill-Alla bil-ferħ inkantaw minn paġna 21. Lill-Alla bil-ferħ inkantaw, għadja tarat il-ħal nannu lill-mulej. Għanet suddimu bil-ferħ tama f'qalbna, għanannu għanja ġdid dal-is-sit is-sema. Lill-Alla bil-ferħ inkantaw, għalja tarat il-ħal nannu lill-mulej. Jifirħu l-montani, jifirħu s-siġar kollha, u l-ardu sema bil-kom tal-mulej. Flimkien, lill-Alla bil-ferħ inkantaw, għalja tarat il-ħajl nannu lill-mulej. Il-mulej konfomma bil-qalbek biex xandar kif jixra l-Evanġelju mqaddes tiegħu b'isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Għari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Gloria lilek, mulej. F'dak iż-żmien, Pilatu sejjaħ lil Ġesu u qallu, inti s-sultan tal-Lut. Ġesu wieġeb, dan qiegħed tgħidu int minn moħħok, jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi. Pilatu wieġeb, mela jiena ludi. Kien il-poplu tiegħek u l-qassin il-kbar li tawk f'idejja. X'għamilt? Ġesu wieġeb, is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja,
Il-għasess tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ninatax f'idejn il-lut. Imma ta' bilħaq saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu, mela int sultan. U Ġesu wieġeb, int qiegħed tgħidu, jien sultan. Jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Il-kelma tal-mulej. It-tifil ila Kristu. Paġna 24, nerġgħu nkantaw flimkien. Fahru l-kobor talla mal-kanta Lilla bil-fer inkantaw Għalja tarrat il-ħajr nannu l-mulej Fidlami mexxina fil-meraj Jek leħnu jidwi fosna hillu bil-fer Lilla bil-fer inkantaw Għalja tarrat il-ħajr nannu l-mulej Noqodu bil-qeda. Inti, is-sultan tal-Lut, id-domanda li għamel Pilatu quddiem Ġesu umiljat u kundannat hija domanda f'posta. Kif jista' jkun lis-sultan tal-Lut jidher quddiem l-awtorità imperjali dgħajjef mingħajr protezzjoni imneżża minn kull dinjità. Aħna ir-risposta nafuha għaliex niftakru li meta Ġesu kien tarbija il-maġi ġew mill-Lvant jgħidu twieled sultan u rajna il-kewkba tiegħu. Kemm il-darba fit-3 snin li għamel jiġri mal-Ludija u mal-Galilija minn fejn kien trabba, il-mulej tkellem dwar is-saltna talla tixbaħ u tagħna ħafna tixbijat dwar is-saltna. Il-poplu wara li kien temow rid jagħmlu re immu ħarab. U kienet l-ewwel għażla tiegħu li tikkonferma l-għażla li jagħmel anke quddiem Satana li hu mhuwiex interessat fil-poter ta' din id-dinja. Xi ħaġa li Pilatu ma jifhimiex. Imma l-mulej jinsisti miegħu. Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-għasess tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ninatax f'idejn il-Lut. Imma ta' bilħaq saltnati mhijiex ta' hawn. U dan il-bniedem umiljat, ikkundannat għal-mewt,
jinsisti li għandu saltna. U fil-waqt li jgħid li mhix ta' din id-dinja, imma jinsisti li għandu saltna. Is-saltna tiegħi jgħid ta' bil-ħaq saltnati mhijiex ta' hawn. U allura d-domanda ripetuta din id-darba minn Pilatu ukoll f'posta għaliex qed jirrispondi għal dak li qed jgħid Ġesu. Mela int sultan. Inti qiegħed tgħidu jien sultan. Jien għalhekk twilit u għalhekk ġejt fid-dinja. Imbagħad aħna nippretendu li se jitkellem fuq xi saltna u fuq ir-renji u jispjega x'inhi s-saltna tiegħu. Jien ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Ftit qabel kien qal jiena it-triq, jiena l-ħajja, jiena t-triq, jiena l-verità. Pilatu qudiemu kellu is-sultan li s-saltna tiegħu tisboq ir-realtajiet, tmur minn hemm li hemm ir-realtajiet ta' din id-dinja. M'għandix il-kriterji tal-kobor ta' din id-dinja. Darba minnhom qal min jikmanda f'din id-dinja, kulħadd isejjaħlu benefattur. Kulħadd jistmaħ tal-poter li għandu, imma fostkom m'għandux ikun hekk. Fostkom minu l-ikbar wieħed għandu jkun għaddej ta' kulħadd. U meta tkellem fuq innifsu qal għax bin il-bniedem, jiġifieri jien, ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jagħdi. U jkompli biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Pilatu qudiemu m'għandux biss bniedem ikkundannat, umiljat u disprezzat. Imma għandu is-sultan li ġie jixhed għall-verità. Li tixhed għall-verità hija li tagħżel li tkun martri. Il-kelma xut hija martri fil-kliem tal-Evanġelju. Ġesu qed ifisser li hu sultan għaliex huwa martri għall-verità. Imma meta lilna fdalna il-messaġġ u l-qalb għażiża tiegħu, lilna l-insar għalilna intom ix-xhieda tiegħi, intom il-martri tiegħi. Kull min iħobb il-verità jisma' leħni. L-istedina li tiegħi llum u għalli aħna inqimu lis-sultan tagħna Ġesu billi nażlu li nħobbu il-verità. U jekk inħobbu l-verità nisimgħu leħnu. Imma kif konna nistaqsu lilna nfusna? Il-leħen ta' Ġesu, San Ġorġ Preka, kien isejjaħlu leħen il-maħbub. Dan il-leħen x'jgħidilna? L-ewwel ħaġa li jgħidilna hija li fakkarna fil-kmandamenti. Kien hemm żagħżugħ li l-mulej qallu x'nagħmel biex jiena jkolli il-milja tal-perfezzjoni. Qallu inti l-kmandamenti tafhom? L-ewwel tarġa. Leħen il-mulej ifakkarna fil-kmandamenti. Mod speċjali l-kmandamenti li jħarsu lejn il-proxmu tagħna. La tisrax,
la tikdibx, la toqtolx, la tiżnix, la tkun xajjur għal dak li għandu ħaddieħor. Is-soċjetà tagħna għandha bżonn tisma' dan il-leħen u għal-leħen li jerġa' jreġġana lura għas-safa tal-kuxjenza tagħna. Ħafna drabi aħna donna ngħixu qishom il-kmandamenti qatt ma smajnihom. Imma għandna bżonn nerġgħu nisimgħu leħen il-verità li fil-qalb tagħna terġa' tgħidilna la tikdibx. F'dinja li hija medda bil-fake news u l-post-truth, dan il-kmandament huwa attwali. Il-gidba saret strument ta' firda li tkisser mhux biss lin-nies imma popli sħaħ. Il-mulej jgħidilna bil-leħen qawwi imma meqjus u ħelu tiegħu la tikdibx. Għaliex fil-verità, fir-rispett tal-fatti, hemm ir-rispett veru ta' xulxin u lejn xulxin. Hemm il-vera responsabilità. Ħafna drabi aħna noħolqu l-gidba biex naħarbu mir-responsabilità tagħna. Imma l-mulej meta jgħidilna la tikdibx, ifakkarna li kulħadd irid ikun responsabbli ta' emilu u jrid ukoll jagħti kont tal-għażliet tiegħu. La toqtolx. Il-mulej ifakkarna f'dan il-kmandament. Kemm inġustizzji joqtlu n-nies qabel ma jmutu. Kemm abbuż ta' sustanzi, kemm umiljazzjonijiet ta' ħutna l-bnedmin li jagħmluhom ħsara fil-ġisem, fil-psike tagħhom u fir-ruħ tagħhom. Għax il-kmandament la toqtolx huwa l-kmandament li ħares li l-kull wieħed u waħda minna fid-don sabiħ u prezzjuż tal-ħajja. Il-mulej jgħid la toqtolx lil min qed ixaħħam butu billi jirvina iż-żgħażagħ tagħna bid-droga. Il-mulej jgħid la toqtolx lil min qiegħed jisfrutta n-nisa tagħna f'kummerċ li ineżżaħħhom mid-dinjità tagħhom. Il-mulej jgħid la toqtolx lil min jobgħod il-ħuħ għax min jobgħod f'qalbu huwa diġà qattil. La toqtolx. Kemm għandna bżonn li semgħu il-leħen il-mulej ifakkarna f'dan il-kmandament bil-leħen tiegħu manswed, bil-leħen tiegħu kalm u sod, bil-leħen tiegħu ta' mħallef li jagħti l-kulħadd dak li ħaqqu. Il-mulej jgħidilna wkoll la tisraqx. U l-mulej din il-kelma sempliċi ma profonda, antika, sinjal qawwi ta' kull ċiviltà, jgħidha lil min lil ħaddiema ma tihomx dak li ħaqhom. Lil min jisfrutta id-debolezza ta' ħaddieħor biex jisraqlu dak li għandu. Lil min iċaħħad lilna u l-ġenerazzjonijiet futuri mid-gawdija tal-ambjent san. Jisraq min jieħu dak li mhux tiegħu, jisraq min ir-responsabilità tiegħu jagħmilha biss okkażjoni ta' gwadann. Il-mulej ifakkarna fid-dinjità ta' kull persuna li tgawdi dak li għandha bi gratitudni
u li ma tkunx la vittma ta' sens kbir ta' rejba li kisser id-dinjità ta' min huwa vittma ta' dan il-vizzmu, imma wkoll jagħmel ħsara kbira fis-soċjetà. Imma l-leħen ta' Ġesu ma jfakkarniex biss fil-kmandamenti. Il-mulej Ġesu bil-leħen għażiż u maħbub tiegħu tagħna wkoll kmandamenti li lilna l-insara jagħtuna marka li biha għandhom jarfuna. Min dan jarfukom li jintom tiegħi jekk tħobbu lil xulxin u tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. M'hemmx imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. U l-prova kbira tal-imħabba hija l-imħabba lejn l-edewwa. Ħobbu lill-edewwa tagħkom biex tkunu perfetti bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewwiet li bat ix-xemx u x-xita fuq it-tajbin u l-ħżiena. Aħna dajfin għandna bżonn nisemgħu il-leħen ta' Ġesu biex inħobbu iżjed il-verità li hu, biex inħobbu iżjed lil xulxin waqt li nitolbu li meta fil-punt tal-mewt tagħna nisimgħu il-leħen tiegħu, nisemgħu bħala leħen ta' barka. Kont bil-ġuħ u tmajtni, kont bil-għaġġ u sqejtni, kont barrani u lqajtni, kont marit u ġejt iżurni, kont il-ħabs u ġejt tarani. Fejn mulej? Kull ħaġa li għamilt ma l-iżgħar fost dawn ħuti għamilta miegħi. Mela jien sultan, int qiegħed tgħidu jien sultan, jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità u kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Inqumu bil-wieqa. Ħankantaw flimkien il-kantiku ta' Marija minn paġna 25. Li ġiet mogħtija kull seta fis-sema u fl-art jgħid il-mulej Alleluja. Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum, magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. Flimkien.
Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. روحي تفخر الكبر talmudei, والإسبيرتو تيأي يفرح فلا السالفاتور تيأي. Ashu xeħtajne fuq iċ-ċokon tal-qaddejati, Iva minn issa l-qudiem, kull nise li sejjaħ li ħinja. Flimkien? Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. Magnificat, magnificat, anima mea, għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, għaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Flimkien? Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. U era l-qawwa ta' drijaw, xarret lil dawk li huma mkabra f'qalbhom. Nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla li ġkejknin. Flimkien? Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. Magnificat, magnificat, anima mea, Mela b'kull ġit li l-minu bil-ġuħ, u non jabatom il-barra b'xejn. Ħaħsib Izrael għaddej tiegħu, għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wiegħed lill-missirijietna, bris Abramu nislu għal dejjem. Flimkien? Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. Gloria lil-Missier u lil-Liban u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien? Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. Magnificat, magnificat,
li ġiet mogħtija kull seta fis-sema u fl-art jgħid il-mulej Alleluja. L-aħweżis, miġbura l-koll madwar is-Sultan tagħna, Sidna Ġesu Kristu, wiċċ il-ħniena tal-missier. Nimtlew b'tama qawwija li saltnatu itassew saltna għażminijiet kollha u li tjubija tiegħu minn nisel għal nisel. Ejjew nitolbuh jgħinna biex inkunu għodda siewja fidejh ħalli s-saltna tiegħu tixteret satru fl-art. Għall-Knisja. Mulej Ġesu, wettaq bis-saħħa tal-kelma tiegħek lill-Knisja imxerda mad-dinja biex taqta' l-għaġġ ta' dawk li jinsabu bil-għaġġ għall-ilma tal-ħajja. Mulej ħenna lina u isma tal-tana, ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus. Mulej Ġesu, dawwa lill-mexxejja tal-ġnus u lil dawk li jgvernawna biex iħabbirku bil-qawwa kollha tagħhom għall-ġustizzja fost il-bnedmin u għat-tqassim xieraq tal-ġid. Mulej ħenna lina u isma tal-tana, flimkien ismana nitolbu mulej. Għall-insara kollha. Mulej Ġesu, saħħaħ il-fidi ta' dawk kollha li jemmnu fik biex isarfu t-twemmin tagħhom fli jilqgħu dejjem lil kulħadd. Jagħtu kenn lil min m'għandux saqaf fuq rasu u jilqgħu lil barrani ħajkun jista' jħares lejn il-ġejjieni fis-sliem u t-tama. Mulej ħenna lina u isma tal-tana, flimkien ismana nitolbu mulej. Għal dawk li jaħdmu biex jgħinu lil minu fil-bżonn. Mulej Ġesu, żomm idejk fuq dawk kollha li jaħdmu biex kull bniedem ikollu d-dinjità li tixraqlu bħala ħolqien xbija tiegħek. Ejna nirrispettaw id-dinjità ta' kull bniedem billi naħsbu fil-ġid tal-oħrajn qabel tagħna. Mulej ħenna lina u isma tal-tana, flimkien ismana nitolbu mulej. Għal-morda kollha u dawk li jieħdu ħsiebhom. Mulej Ġesu, għati l-fejqan u birek id-dbatija ta' kull min jinsab imġarrab mill-mart. Għati s-sabar u l-qawwa lill-familji tagħhom. Imla lil dawk li jieħdu ħsiebhom bl-imħabba biex l-attenzjoni u l-kura jilqijatuhom isserraħ id-dbatija tal-ġisem u timla bil-kuraġġ il-qalb. Mulej ħenna lina u isma tal-tana, ismana nitolbu mulej. Għal dawk li l-ħelsin tagħhom huwa mxekkel. Mulej Ġesu, imla bil-kuraġġ u brieda sħiħa ta' ħajja aħjar il-qalb ta' dawk kollha li jinsabu fil-ħabsijiet. Ejn lilna l-koll nirrispettawhom u nilqawhom ħalli jibdew ħajjithom mill-ġdid.
Ejna wkoll nieħdu ħsieb il-familji tagħhom u ma niġġudikaw lil ħadd minn emilu. Mulejħenna dina u isma tal-tana. Flimkien isma' Mana nitolbu mulej. Sidna Ġesu Kristu stess allimna nitolbu lil Missier ma' qudin fl-Ispirtu Santu minn qalbna inkantaw it-talba li għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti f'ismawik, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, għalma naħfru lil-minu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżdeħ l-isna mid-deni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti rid tiġġedded kollox fi bnek il-Għażiż, is-Sultan tal-ħolqien kollu, fit-tiba tiegħek atina li ħlejja kollha meħlusa mill-jasar ta' dnub, jaqdu lil kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispirtu Santu, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules ilieve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Nilqgħu fostna lil Ġesu Ewkaristija, is-Sultan tal-ħolqien kollu, u ninżlu għall-kubtejna. Yeah.
mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Alla missierna li inti fis-smewiet li saħħaħ tal-dejjem tron ibnek l-Aziz. Alla Iben, vittma, Assis il-kbir, profeta tas-sew u sultan setan. Alla Spiritu Santu, imsawwab fuqna għat-tiġdid tagħna. Trinità qaddisa, maquda fil-ġmiel tal-għaqda ta' dejjem. Ġesu, Sultan ta' dejjem, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan tal-ħniena, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan li tafdalna x-xettru tal-ħniena, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan li tatina l-grazzja tal-fejqan, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan li tajtna lilek innifsek fl-Ewkaristija, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan imħabbar mill-profeti, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan tas-sema u tal-art, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan tal-ġnus u l-popli, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan għaxqa tal-missier, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan għaxqa tal-qtajja tas-sema, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan li tader lil kull min idur lejk, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan li tiġmana ħaġa waħda fl-imkien, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan li qalbek tħeġġeġ għal bnedmin kollha, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan li tħeġġiġna niġu għandek għas-serħan tagħna, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan, l-Alfa u l-Omega, il-bidu u tmiem, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan li sirt bniedem bħalna minn Marija Verġini, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan moħbi fis-sagrament tal-artal, saltan fil-qlub tagħna. Ġesu, Sultan li jattri tiġi fil-glorja, saltan fil-qlub tagħna. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, eħlisna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen għalina. Dal-misteru ħarkob dejna, ejjew mela nadurraħa, u dim ir-riti ġodda, surit qodma jisbitċa, li twemmin ġo għal-mlanos, dak is-sensi lil-missier inroddu libek, għalna kollha kull tifin, lehom għadbedik taħalna, imħabbitna l-fuq it-kien, lill-Ispirtu li ġej minna, ħajqu kol xejn il-ħażnin. Amen. Nitolbu u Alla jien f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejt in-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
flimkien. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek għal-qalb imqazza tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierek għal-kbir Alla, Marija Santissima. Imbierek għal-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġnu Għom. Imbierek San Giuseppe, Arus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulej tanġlus kollha flimkien sebħu popli kollha. Għax kbira jitjubitu magħna u kelmet il-mulej tu Maltej. U l-Ispiritu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej imbierka inti fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-immi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Inqumu bil-wieqfa nixtieq nafżaw li wara din iċ-ċelebrazzjoni hawn qudiesa. Ħankantaw flimkien l-innu tal-eluq Lilekom Alla. Izreġ ix-xemx lilna f'nofs il-jum sbejjaħ miex ħajjati. Lilna lejk nerfu fanja ħasmewija Ave Maria. Xinjej minn fuqna da fitini u damata tal-lej sewdini lilek insewu ya. Flimkien l-aħħar darba